Il-ħamis tat-tieni ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 11, versi minn 11 sa 15. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna tas-smewwiet u akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum, is-saltna tas-smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bis-sħiħ għaliha u dawk li jitħabtu bis-sħiħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha u wkoll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni u jekk tridu temnuni dan hu Elija li għandu jiġi. Min għandu idnejh ħajisma'. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Min hu l-akbar fis-saltna ta' Alla? Ġesu jfaħħar lil Ġwanni l-Battista bħala l-akbar persuna li qatt wieldet. Ma jistax ikun hemm kumpliment akbar minn dan? Imma fl-istess waqt, Ġesu jkompli jgħid li li żar wieħed fis-saltna ta' Alla huwa akbar minnu. Din tista' tinstema' kontradizzjoni sakemm wieħed ma jifhimx li Ġesu ġi biex iwettaq għalina dak illi kien jaċċedi bil-bosta, it-tħabbir tal-profeti u dak illi huma raw minn qabel fil-passat. Ġwanni huwa l-aħħar u l-akbar fost il-profeti tat-Testament il-Qadim. U temm il-ħidma essenzjali tal-profeti kollha, dik illi jippuntaw lej Kristu, il-midluk ta' Alla, il-Messija u ibnu stess. Ġwanni ipprepara t-triq għal-Messija u anki wassal lill-oħrajn għand Ġesu fix-xmara Ġordan meta hu stqar: araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Din insibuha fi Ġwanni 1 vers 29. Ġesu jikkonferma li Ġwanni kien il-weda imwettqa li Elija kellu jerġa' jiġi bħala l-messaġġier qabel il-jum tal-Messija. Minn żmien il-martirju ta' Ġwanni l-Battista għal żmien preżenti, is-saltna tas-sema sofrit vjolenza u persekuzzjoni minn idejn nies vjolenti. Id-dem tal-martri inxteret tul iż-żmien u kien bħala xhieda għal dan il-fatt. Il-martri taw xhieda għal verità, il-verità ta' Ġesu Kristu u tal-pjan tas-salvazzjoni tiegħu fuq id-dinja. It-testimonjanza u anki il-mewt tagħhom kienet prova ta' rebħa aktar milli ta' telfa għas-saltna ta' Alla. Permezz tar-rebħa ta' Kristu fuq is-salib huma jirċievu il-kuruna tar-rebħa glorjuża u l-ħajja ta' dejjem fi Kristu. U inti lest biex tagħti xhieda għal Kristu u biex issofri vjolenza jekk dan ikun neċessarju għall glorja tiegħu? Mulej, għanqal fija żelu għas-sewwa u għas-saltna tiegħek. Għażiża Marija, indur lejk u nitolbok biex bit-talb qawwi tiegħek inti tgħinni ħalli Alla jeħlisni milli jien nikkomprometti ruħi mat-triqat ta' dnub u ta' din id-dinja. Ħalli qalbi tkun kollha devota lejkom u lejn is-saltna glorjuża ta' Alla. Amen.